L-uffiċċju tal-Prim Ministru bidel il-kuntratt ta' 130 persuna biex fil-kampanja elettorali tal-elezzjoni li għaddiet saru tal-post, dan fil-perjodu bejn Jannar u Marzu tal-2013. Dan ir-riżulta minn tarif li ngħata fil-Parlament fl-aħħar jiem. Fost dawk li saru tal-post fil-kampanja elettorali fid-dipartimenti li jaqgħu taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru kien hemm qatt ta' managers f'dipartimenti differenti, fosthom id-Dipartiment tal-Informazzjoni, id-Direttorat għall-Operat u l-Uffiċċju għar-Riżorsi Umani fl-Amministrazzjoni Pubblika. Qatt ta' impjegati fil-MEPA wkoll saru tal-post. Fil-Ministeru tal-Finanzi kien hemm 80 persuna li kellhom il-kuntratt mibdul fil-kampanja elettorali. 12 oħra kellhom il-kuntratt mibdul għal wieħed tal-post f'dekasteri taħt il-Ministeru tal-Affarijiet Ewropej. B'hekk f'dawn it-tliet ministeri kien hemm 222 persuna li saru tal-post fil-kampanja elettorali u dawn jingħaqdu ma' mijiet ta' persuni oħra li saru tal-post f'ministeri oħra u li tarif dwarhom ħareġ fl-aħħar ġimgħat.